history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. Don't know much about geography. Don't know much trigonometry. Don't know much about algebra. Don't know what a slide rule is. Issa billet tagħmelek se tgħaddilek id-darsa? Ikolla tgħaddili. Isma' minni mur għand dentist. M'għandix ċans. M'għandekx ċans jew għax tibża? Ma jfittilek xi ħaġa jekk tax isimek xi ħadd. Isma' inti ġejja miegħi lejla? Le, m'għandix aptit. Isma' lili mhux se ddejjaqni ta'. Naf, murħu gost net, ma jinveru m'għandix aptit illum. Insomma, jekk jerġa' jibdielek fil-każ ċempilli u niltaqgħu. Mur, uħu ħsieba dik id-darsa. Tistellinni x'għax naħseb għandhom lejla. Ma nistax nagħmel aħi, ħawwa terġajt. Kont qed tagħmilhom ftit ilu. Ma nistax indaħħalhom f'moħħi daw qatt ma bibħalhom daħshomhom jien. Isma' daw żgur ikun hemm minnhom fl-eżami. Mela, f'kull eżami ikun hemm minnhom. ċar, jekk tit verament dik il-promotion, jaqbillek tikkonċentra u titfa' moħħok hemm. Jħossra dik il-problema tiegħi jien. Ma nafx nikkonċentra. Meta konna form 5 jien u Edward tex kemm konna mmorru privat tal-mezz, u jien dejjem nkun moħħni x'imkien ieħor. Edward tat-tent kien joqgħod, mhux bħalek, u tallem sew. U issa għandu pożizzjoni tajba fil-bank. Issa xi tridni nagħmel? Isma', fil-privat mhux ftit tfal kontu tkunu. Kif ma kontx tkun moħħok hemm? Kemm kontu tkunu? Jien u Edward. Biss? Tnej biss? Ejja, tnej. Allura kif ma kontx kapaċi tkun moħħok hemm? Jiena jaħsra nkont nkun moħħni hemm imma ara. Ejja jgħid kif jinħadmu daw. Inkomplu. Mela, ejja nerġgħu. AB squared. AB squared. Plus. BC squared. BC squared. Equals? Equals? Squared. Le! AC squared! Oh, wait, like AC squared. Hi, Karen, kif għamna? X'qed tagħmilha? Ġejt sawni ħu drink. Ħirek x'inhu? Ngħidlek issew għandik la tax-xogħol, ma m'għandix ftit immur. Ġej manager ġdid u qed jagħmlu speċi ta' welcome party. Mhux soltu tiegħek titli f'okkażjoni hekk. Isma' jaqgħu qaltlek oħti li qiegħda. Ivi qalti li qiegħda. U qaltli wkoll li qed tħossok xi ftit dawn. Hekk qaltlek. Kultant oħti tagħti l-impressjoni li jibla qalb. Ma fl-istess ħin tinkwita, mhux? X'għandek? Tixtieq titkellem? Le xejn speċjali. Ma tafx kif aħna n-nisa. Kultant tiġi ġurnata naħsbu fl-affarijiet ħżiena biss. Jien minix mara ma nafx ġifieri. Anke aħna l-irġielek jiġrilna ta' kultant. Mhux għalhekk qed ngħidlek tawx tinkwita. Burlik lawħu gost. Vera m'għandix aptit. Preferi noqgħod ma' ħabiba vera milli mmur ma tax-xogħol kaħaturi wiċċ ieħor. Min jaf kemm ħajkun hemm xema qudiem il-manager il-ġdid. Barman, għamlina ta' sabi parta. Kultant veru nħossni ngħix bla skop. Ma għalfejn tgħid. Ħafna minn sħabi li huma tampari diġà miż-żewġa, ħafna minnhom diġà għandhom it-tfal. Kien laqqas biss relazzjoni qatt m'għandi. Min ma kontx toħroġ ma' xi ħadd, tal-anqas hekk inqalli ċans. Fl-immaġinazzjoni tiegħi qiegħed dan ix-xi ħadd. Lil ġali qedlu qed biex ninkieħ. Għandek bżonn toħroġ aktar ta' spiss, Karen. Veru, jien ma tantx noħroġ. Il-ħruġ tiegħi huwa biss ma' missieri. U ħafna li jarawni miegħu, jew jaħsbuni li jiena bintu, jew l-arusa tiegħu. Allura l-irġiel mhux se jażżardaw jersqu lejja jarawni miegħu? Naf. Nista' nifhem li dawn huma żminijiet koro. Imma jiena nemmen li żmien jinbidel. Milux ħafna jiena bħalek kont qed inħossni. Imma mbagħad iltqajt ma' tfajla. U sirt inħobbha mal-ewwel. Konna nieħdu gost flimkien. Imma mbagħad telqitni. Imma l-puntu li ma qtajtx qalbi.
U ftit wara, dik nawx ma' ħaddieħor. Ma telqni wkoll. Mar issa fejn insab. Waħdi, bla dar, bla mara. Ngħix mal-kuġin. Barman, għamlilna drink u għamilulna qawwi. Xi ħaġa qawwija. Bonġu, ma ġejċ il-biraħ, tlifta kemm ħadna gost. Kon ġej, imma mbagħad taqgħid ma' ħabiba tiegħi. U kienet vera dawn. U bqajt magħha. Għajna li xorbu sa satejn ta' filgħodu. Le aħna m'għadhomniex daqshekk ta'. Staqsa għalik, għax beda jitkellem ma' kulħadd u xtaqli kieku ltaqa' miegħek. X'tipu? Tajġ kemm hu mill-aħjar, ħafna aħjar milli kellna, mhux kisaħ. U mhux ikraħ lanqas. ċa bdejtu tagħtu l-voti? Jista' jonqos. Isma', tinsix li kellek appuntament miegħu tal xi l-erba'? Kif kont insejt. Ma kienx tequila li mort nixrob. Taf sa nagħmel, sa mmur dar nistrieħ u nerġa' niġi fl-erba'. Fikas niżil li lif. Aħjar hu ħalli ma jħux impressjoni ħażina tiegħek. Nar kiż jattart mela. Eddatek fis-sodda? Għaliex ejja u minn hemm sar il-ħin. X'ġaralek, id-darsa żgur. Issa mhux aħjar taqbad u tmur għand id-dentist? Le, ma rridx mur. Illum jew għadha trid tmur bil-fors net. Trid neħħi dik il-biża' kbira li għandek. Għalek li għand nibża. Insomma, m'intix tibża' qed tiddejjaq mhux xorta iktar muħad ħalli aktar se tigrava s-sitwazzjoni. Ma jien ma rridx immur. Issa nibla żewġ pennoli u taddili. Ħallik milli taddilek. Illum tmuri kollok. Le, ma rridx. Mela issa mur ngħid il-kulħadd li inti tibża'. Ora ma jtfettillek xax brasek idur. Mela jkollok tmur. Ma trid tiġi miegħi. Ma nistax niġi miegħek jien. Suppost diġà qiegħda x-xogħol u għadna qasbis silbis l-uniformi u ma nistax naqbad nuħulli fek mingħajr ma nafżhom. Ma waħda minn insejra. Kollu sew issa nirranġalek ma' xi ħadd u jiġi miegħek. Mela le, biex imur il-lablab ma' kulħadd li jien nibża. Lil min se ngħid jien, żgur mhux se jmur il-lablab. Ciao, George. X'qed tagħmel ċal? Il-homework? Jien George għax taf kemm sansalli. U int li ma tallimx l-iskola se titgħallmu issa. Ma nitgħallem ikolli għax hemm eżami fuq ix-xogħol għall-promotion u beħsibni nagħmlu. Jaqgħu tax-xogħol hemm xi lok li tista' tiskarta u titgħażżel aktar. Mhux ovvja x'taħseb jien. Kieku qed nagħmel dawn is-sagrifiċċji kollha hemm tliet tim maqfula u ġew. Wow, Dward. Kif ir-rasek aħjar? Aħjar, imma għandi nas. X'mur nagħmel kikrate u norqod sija għax nerġa' lura x-xogħol. Jien ħadd għalik illum biex ikun nista' noqgħod nistudja l-mezz. Dak il-provat kollu għand miżbrinkat ma daħal xejn frasek. Sa daħal issa taħseb? Hekk għatlu jien. Jien għand miżbrinkat qatt ma kont immur biex nitgħallem. Insomma, ma nistax ngħid li ma tgħallem xejn. Imma mhux somu. Mela x'kont tagħmel? Kien dejjem tgħidok f'kamra oħra? Xiex? Jamnitti, ma teacher. X'inhu? Jiġifieri waqt li kont qed nagħmel is-somom, inkont ma' miżbrinkat tagħmel il-biology. Mhux kull qalb se toħra. U kemm kienet tħobbni, kollox kienet ittini. Kollox. Kollox. Ministru, għaddi. Idħol. Jiena li sinjorina qed tibda xi ftitux. Min jien nibża? Għaddi, poġġi hawnhekk. Hawnhekk iva sinjorina, tibżax, poġġi. Poġġi. Tajjeb. Ikkalma, sinjorina, ikkalma.
Mela, x'inhi l-problema? Għandi sattu ġani. Ħanaraw, iftaħ naqra ħalqek. Iftaħ ħalqek. Ħanaraw naqxejk. Ħarru ġdin. Tidher hemm ħasra mhux ħażin. Ħallejta naqra naħseb illi ma tantx tħobb tiġi hawn is-sinjorina. Min jien ma ħobx tiġi hawn. Nax iddejjaqli l-eluq. Ħana, iftaħ erġa', iftaħ. Ħanaraw naqxejk. Ħsara daħlet il-ġewwa wisq, ma nafx kemm jirnexxinna nsalvawha. Jimporta laqbad, ħana ninsu. Kollox. ċarru kaza, ma missikx tistħi. Istħi għalfem, jena mħiċ ħażina. Allora bat, kif għamil biex tlaqta? Xi tittamel, bat tu mersax l-emmekta. Ma kemm mint bla qalb. Kienet mara vulnerabli, min jaf kif kissirta. Ma ġitikx id-deċenza li tgħidilha jew tikbilha ittra? Ktibtilha kont. Veru, xi ktibtilha? Baj. Jien ngħid li m'għandekx kuxjenza. Twilid biha nieqsa. Kif torqod bil-lejl meta taf li ħallejt marek? Min jaf kif samtilha qalba. Taħħa, kemm ħadd tagħmelhom bigbar? Mhux ma nagħmilhomx bigbar. Arsa tagħmel u mur fit-tixha dik il-povra mara. Xi trid immur ngħidla? Skużani ta' mhix koneta li qbadtu tlaqtek xi 23 sena ilu. Għaliex le? Possibbli qatt ma ġidek kurżità tkun taf x'sar minna? Le qatt. Issa inti tqabbadi lex qed toqgħod tissemmiha. Maċal, imissek mur tara x'sar minna. Min jaf kemm xi ħed dik raqqas għadni narafa. Min jaf, forsi għandha xi solt moħbi taħt rasa. Veru, ta' emis nimmur nara miskina. Elek, isma minni għal darba. Min tista' tweġġa, tinkwetax, min tista' tweġġa, iftaħ ħalqek, żommila naqra idea. Żommila lura, ara ġej. Ma jimpurtax, ma ġera xejn. Ara, ejja nirraġunaw ftit bil-kalma. Tajjeb? Nixtieq ngħidha lil Karen. Taf kemm kienet imdejqa? Żomm ftit ta' forsi nirranġala ma' xatt li naf jien. Ħanara. Kiel iż-żiffa armat bil-minibus. Le, ma tarax. Inti mhux teħna trid? Żomm ftit. It-tutu. Għandu l-bar tal-każin. Jax, forsi mhux it-tip tagħha. Tibżax. Infittxilha l-ħadd ieħor. Tfittexxix. Aħsilha. Qed infittxu l xi ħadd biex joħroġ ma' Karen. X'inhu? Aw, Bolidan. ċensu żuba, ibiħ il-setta taħt fuq il-monti, imma jaħdem mal-gvern full-time. Imballat bir-liri. Ma żuba trid tqabbada. Isu kelb imġewwa għal naqreba tal-forka. Isma' ħi, taf li titkellem fuq sħabi u. Għalhekk qed nitkellem hekk għax sħabek. Tinsiex nitwet minn sħabi? Hekk imissek tħallatni ma dak il-boqqa brodu li żemmejt. Tawa tridu. Inti ta' x'inhu affarijiet tiegħek x'tagħmel Karen? U minn min dur ħadd tapen tindaħax fl-affarijiet tan-nies. Meta fejn tagħmel daqshekk bikbira? Mela għandek xi interess. Min jien? Ma tarax. Aħjar imur inkompli dawk is-somma ma xejn it-telefoni ħafna ħin. X plus 3y to the power of 4 divided by 7. Għaddi. Għawn Edward għalik. Għalli għaddi.
Hi, Edward. Mark, pjaċir, poġġi. Tiċċaġa xi-xob? Kafe iswed, please, bla zokkor. U għalija ta' silma, please. Skużani ma ġejċ il-bira, xtaqt niġi ma nqalat li biċċa xogħol fl-aħħar ħin. Xtaqtek tiġi wkoll, imma ma ġara xejn. Kemm għandek ingravata sabiħa? Grazzi, toġbok. Min għawdex trajta? Vera? Għatajt sentejn għandi m'għawdex, f'waħda mill-branches tad-ditta. Anke jinħobbu għawdex. Nitla spiss. Dak il-kwit kollu li hemm, kollu xiju l-ħin tiegħu, mhux il-ħajja maġa li hawnhekk. Ekku. Kważi il-ġurnata hemmhekk tidher itwal. Ħanejdlek tgħid kif iddejjaq meta kelli nerġa' niġi naħdem Malta. Nista' nobsor. Għalfejn ġejt lura? Għax kont f'relazzjoni u ntemmet. U aktar kemm ikun bot, aktar aħjar, hekk irraġunajt. Nista' nifmek. Kelli kemm l-esperjenza. Ġifieri inti single u m'għandek xirbit? Ekku, ma ħrajlek. Ma tlibx it-tama li nżib l-mħabba vera, ta'? Għandek tkun taf li titkellem mal-persuna adattata għal dawn l-affarijiet. Sorry, Edward, immem xi nies għalik. Jgħidu jkellmuk fuq xi fajs ta' xi klient. Skużani, se kolli nħallik. Ħalkos ħafna li tqajt miegħek. Isma' ma jtistema' ħażin, imma jekk m'għandek xejn x'tagħmel għada flaxija, nieħu gost ħafna jekk tiġi tikol għandi. Ma nafx ta' naħseb aħjar le. Wejja, please. Press il-bira ma ġejċ, ma kienx l-opportunità li nsiru nafu xulxin. Ma jx ikun nafek inqas minn ħadd ieħor. Kollox sew, neġi. Tajjeb ħafna. Narak għada mela. Ġalek xi ħaġa? U dejjem l-istess. Kważi il-kelma tasal qablek. Għal xi xed tajt? Għax, ekku, tgħid il-xaħat li int gej? F'daqqa waħda, ikun jaf kulħadd. Min tħassħoss assolutament xejn. Għalqek? Issek tiferżar qed tagħmel ċal. Ifakkar ma ftit. Ma nistax nikkalma bħalissa tferfir kbira, di qalbet inħossa tħabba daqwa, fil-rizmejja. Isma, ma jistax jitini xi stroku. Mhux xi strok ta' moħħok. Kollox għandek ippreparat? Mhux labsijiet bajro calculator għandi bżonn. M'għandek xi kalman ta' fuq hekk hux? Le, m'għandix. Iva jħassra ċal, ifhimni. Jekk ma tgħaddix mill-eżami, ser jiġri. Xejn, se tibqa' fejn dak kollu. Iġifieri m'għandekx titlef. Iva naf tajjeb qed tgħid, inti ma tferfir ma rridx jitlaqni. Inti ipprova ħseb fuq xi ħaġa oħra. Qed nipprova jħassib ma nistax. Imma dak kemm da, ma ġiex għalih jgħadu. Fiex kien jibda l-eżami? Sija u nofs oħra. Sija u nofs anka għawdex tilħaq tasal? Ma jħassra jien qedlu biex jiġi kmieni għalih, għal ilħaq nissetili, hekk naqbad nitferfir dak iċ-ċux nistennih. Immin tax ma mhux bil-karozza tiegħek mela. Mela x'nagħmel ma mhux bil-karozza tiegħek jaqala li xi ħaġa, nuħu banċer jew naħbad x'nagħmel u ma x'nagħmel. Imma tal-li qed tajt ma jistax jiġri lil George ukoll? Puwa lil sienek, ma tlaħx iżomma lejk dirkel minn ta' postet tagħmel biex baqani iktar. Ġi. Għal intom, hemm x'għandek f'għajnejk? U inċ għandek f'ħalqek? ħarġit il-darsa għal mux naqlaħħa. X'għalet? ħarġit il-darsa tal-aqal u marret taqlaħħa. Jien kemm il-darba qrajt id-drażi ma qatt ma spiċċajtek ma nistax nitkellem. Għax id-dentist kien xkapan. Id-dentist kien kuban. Kuban? Ma fejn mort taqlaħħa d-darsa? Xkapan! Skarpan? Id-dentist kien skarpan. Missek ċab lu waħda tajba. Ukoll. Ekk għamilt. It-nejt biċajna darsa. It-nejt biċċajna l-marsa? Il-marsa x'mortu tagħmlu? It-nejt biċajna. La darsa! It-nejt biċċajna bla darsa? Ija tajjax mhux trux. Mela rħisa ġietek. Nuħru aktar għal ġidni għax il-dentist għalli xeħet il-ħawakat. ċalet, id-dentist magat. Għaltlek id-dentist għalla biex tmut fittex avukat? Mela ħadd weġġa. Isma, għax ma tapplikax biex tmur interpretu mal-Unjoni Ewropea? Mullem. Ejja, wasalt fl-aħħar. Kemm dom, m'hemmx biex tiġi kmieni għalija, kemm dom tgħid?
Għax il-qajt. Il-qajt ma zewġ tiegħi waħdu li nixrob. Għax jiena, bibta veru għandi. Tmort tixrob, hija ntanda bib illum ħaduk tixrob. Ma kellek xi twassalni għall-eżami, issa nagħmel jien. Issa li min ħaj wassalni għall-eżami, min? Dur wasli. Mhux jien. George, bieċamilli. George, issa jinsa nagħmel. George! Ma kontux. Għamlu li għaklili. Mux jek bis. Entom apposta tamlu. Li mux t-tali għattak qalbi nebba tal-post. Oh, ejja, kem se ġiba bikbira. Issa waslek ma nitċarġak xejn. Ekk, missek t-ċarġana, għalli skur tifqani. Ejja, ħafu kollox, u imxi mwurru. U kif klas li ċempilli. Ej, imxi. ċajda, dak kollox. Zabiek, ċajda u ħelu. Stajt saqsejtni qabel imma le, għavatu ranġali ma xaħat, ta' xek fettillu moħħu ma xaħat li laqqas bis nafu, u suppost bħalissa edha naqbis u nora bil-ferħ. Tista' tikkalma? ċajtek, jien ma ranġajtek ma ħadd. Mark laqqas bis jaf tista' tkun hawn. Dal-affarijiet konna nagħmluha meta konna għadna tfal. Iva, ipprova fimni. Mark ħabib tiegħi u ġej għall-ikel. Issa jekk jogħġbok tista' tibqa' hawnhekk. Jekk ma jogħġbokx ġew idejqek, itlaq. Tajjeb hekk. U jien naf x'inhu tajjeb, x'jagħmel dan Mark wara kollox. Il-branch manager il-ġdid. Branch manager? X'taħseb li nilbes allura? Xi ħaġa sexy. X'jaħsibni mejt għal xi raġel, mhux għax li le, ma. Insomma, rissa naraw. Tgħid xejn il-ċans, ħalli għadha nipprova neħles minni. Qed noħodha li mor tajjeb l-eżami. Lussu men, kważi kollox kont naf is-Maltejn jeżeħ kwejxi. Pajta garas teorem, trigonometri, kważi kollox għamilt. Mbagħad kien hemm bataljerja gerb xi naqra ħallejthom barra. Imma bija kollox għamilt. Qed terġa' tistudja ċans. Insomma, ma tafx tkun il-lek nieqes minn ċertur qaqat tinsihom. Palma xi ħadd nesal lil min kien jgħalmu. Qabadu telaq minn lanqas biss għalilha grazzi jew tal-inqas saħħa. Terġax tibda. Ħallini! Imma possibbli ma dejjetikx il-ħaġa? Issa billi d-dejjani, x'idni nagħmel? Issa li kien. Ara jinsen ħallikom fil-Quiz Boys. Ma nsibx nilbes. Allura? Ara ma tibdix bla l-uri u l-priet, ħallini. Mhux ħanagħmel priet ki tibżax. Maqta l-kurzita. Qatt ma ħsibt fuqha. X'sar minna? Sibt fuqha kieku ħafna drabi. Allura għax qatt ma provajt tikkontattja? Għax dejjem id-dejjaq nerġa' naffronta wara dak li għamilt. Battu tlaqtek minn qatt ma tajta raġuni. Għax ma tmux kellima. Taf kemm tħossok aħjar wara? Naf. Ma x'naqbad ngħidilha. Ngħidilha ħaj, teacher għadek tarafni, jinċali dak li konna rajt jienu int. Isma' minni. Toqgħodx tinkwita x'se tgħid. Il-kliem jiġi waħdu. L-importanti li tmur anke jekk ma tgħid xejn. U tara kemm tħossok aħjar wara. Kejt nagħmel hekk. Għada flaxija, aqbad u mhux. Eħlis għal-ħaġa, ħalli saffi l-kuxjenza. Ara, għamil li bella kafe, Edward, ħalli nilħaq naħseb sa ngħidilha.
Għaddi, ġufnu, għaddi. Foġġi bil-qiegħda hemmhekk, foġġi. Hemmhekk, tajjeb hemm. Inġiblek xi kikrate? Le, toqgħodx taqlaq. Isma' ġibtek ftit ċokkolatin imma sakemm ġejt leħqu dawn. Ma jimpurtax, anzi, nippreferihom hekk, taf għax noqgħod insoffhom. Allura għidli, jiena kont nagħmel meta kont żgħir. Ekku, miss, ma tiftakarnix. Għax il-memorja m'għadix li kienet, taf. Imma inti mbdilt xi ftit. Mbdilt mhux ħażin, minn tifel sirt raġel. Anki inti mbdilt miss. Naturalment. Iż-żmien ma jaħfirha lil ħadd ruħi. Ixi kemm ilu dali qed tgħidli? Mhux dejjem ilu dawk il-25 sena. L-aħwa, mhux tab xejn ma nistax niftakar. Nagħmellek xi ftit? Le, grazzi għal nieħu. Allura jiena u inti konna nafu lil xulxin? Żgur, konna speċi ta' ħbieb. Anzi, konna aktar minn ħbieb. Ukoll? Żgur ma tiftakarniex, miss. Qed nipprova taf kieku taf kemm qed nipprova niftakar u għax min jaf kemm daħlu ħarġu tfal hawnhekk. Allura inti x'ismek? Jien Charles Kallus jisimni. Kont niġi għall-privat mal-kuġin tiegħi Edward. Mbagħad li kont toħodni fil-kamra ta' ġewwa u konna noqogħdu nippruvaw l-angles. Ukoll? Xejn. Xejn. Someday, when I'm awfully low and the world is cold, I will feel a glow just thinking of. Hi, Mark, għaddi. Kif int? Tajjeb, grazzi. Ednu pjaċir li stajt tiġi. Ġibtek da. Ma kellek xogħol fejn. Grazzi. Għandek post vera ħelu hawnhekk, Mhux ħażin. Ma marem spazzjużi, mdawlin u l-master bedroom għandha terrazzin kbir. Tajjeb, mhux aħjar li nieħdu daqsxejn ta' drink l-ewwel imma. Ekku mela. Ippermettili ħanpoġġi dan daqsxejn fil-fridge. Marku, paċenzja, għadda xejn minn hemm, please. Karen, għaddi. Din Karen. Ħabiba kbira tiegħi. Bibista, xejn aktar. U dan Mark, il-boss il-ġdid tiegħi. Għandi pjaċir, Mark. Just the way. Allura. Nidu ftit inbit qabel li kien? Dejjem rid niġi ngħidlek, imma qatt ma sibt il-kuraġġ. Taħfirli. Xaħlew, mela ma naħfirlekx. Grazzi. Taf kemm serraħtni. Ilni 25 sena boqda fuq l-istonku. Jimporta nagħmel waħda miss. Xejn mela le. Ma, jina ħirġa. Iva koni mur, nara kumbat. Koni? Charles? Kien qed jgħidli li kellna xi esperjenzi kemm xejn jaħarqu meta konna żgħar. X'qed tagħmilha? Żbar minn dawk il-kbar. Ma, tista' tagħmel minn naqra te, jekk jogħġbok. Ix-xaru każa laqqa soffrejtlek. Trid kikrati? M'għandi xatti. Iva, għandek. Għandi. Rajta titteħles minni. Tibżax, nara kiżjed tard. Niġi iżjed tard. Għasirrit nemmen lajnejja li rġajt ġejt. Ħares naqra lek xi ġmil ta' raġel sar fik. Anki inta dek sewwa. Ta' żgur jekk tqabbilni mal-mami? Skużani, imma wara 25 sena ma kontx qed nobsu l-ħansibek hekk. Sabiħa iktar minn qabel. Grazzi. Allura, x'abek lawn? Ġejt niskuża ruħi ta' dak li għamilt. Vera da ftit ta' żmien imma kif jgħidu, better late than never. M'hemmx għalfejn tiskuża ruħek. Kien żmien sabiħ. U dejjem kont nistenna li xi darba sa jiġri hekk. Niskuża ruħi wkoll għax l-ewwel qed kollox il-mama. Tinkwita xejn. Dik ma lajt insa kollox. Jien hemm għalfejn niskuża ruħi mal-mama tiegħek. Ta' kemm ħadtilha flus għal xejn tal-privat. Le, ma naħsibx li ħadthom għal xejn għax jien xi ħaġa tallimt, mhux hekk. Isma', ma trix immorru x'imkien nieħdu kafè u noqogħdu nitkellmu fuq li modi nerġgħu nġeddu l-memorji wx. Mhux għajjalli. Jekk qed tinkwieta fuq id-differenza tal-età, m'għandekx għalfejn. Lejla ma ddejjaqnix. Ma lili ddejjaqni. Int lesta lovely. Dal-waqt miegħek.
ma kienu jinteressawni, il-ġil kbar, la qabel u la issa. Bye. Bye. Tlaqt ma, tistenninix fil-lejla. ċajna u għetidna rġajna. Mela tix tajdi fej konna ħallejna l-ewel. Jina l-issa nkompli naqsam l-esperienzi għaddiki li vera ikla mill-laqwa kien dik. Edward jinqala biex jisajjar daqs laqwa mara. Kollox jaf jagħmel. Tassew. Anke jħid, dak li jara kapaċi jħid. Tajjeb, mill-issejk ma konniex xogħol il-bank inqabdek ta' l-portieri. Iżjed imbit? Permettuli. Dwar. ċali għawijat. Mela ċans kellu jiġi. Kellu burra kellu mit-teacher wara kien niltaqgħu hawnhekk. Hello. Jien George il-Panty, king tan-nisa. Aha, kollu bżonn taxi. ċempilli, naqdik mill-koxxa men. Thank you. Dan ħabib intimu tal-kuġin tiegħi. Għax il-kuġin joqgħod hawn. Saba, ħobob naqabbuċ il-kuġin mid-dera. Mhux aħjar tistenni jisfel il-ċans biex kif jiġi tmur x'imkien. Mela tiddejjaqhom. Ora liħu, ma tarax iddejjaqni. Imma ċans nsejt ngħidu l-ħassanġib il-manager li kell ma jsiru għalih. Jieħu għalih b'daqsek, dak ma jieħu għalih b'xi. ċali! Aw, George. Hey, Charles, kif mort il-laqa ma miskonni? Tajjeb, mor, tajjeb. Dak minnu? Għax, Edward stiden il-manager tiegħu għalli kell. U staħa jgħidlek għax ħaseb li se tuħu għalik. Ejva, imma li l-Karen ma staħax jgħidilha, x'qed jiġri Edward. Għax Mark xaq jiltaqa' ma' Karen. Ejva, u Jennifer Lopez kien kollu ċempilli biex noħroġ magħha. Ħallina trid. Ej, all right, jow. ċali, kuġin Edward. Għandi pjaċir. Jiena se nagħmel kafe għal kulħadd minn ġejjejni. Ħanni ġinajnek jien, ħalli ma tgħix laqat mentek f'xejn. Insomma, fl-aħħar xorta tal-qitu, għax qatt ma kienu kunu d-dar. Il-għallu kam jafidaħħa, nista nagħmel sigħat nismak tajt iċ-ċajt. Hija xejn speċjali ngħid ħafna ħjajji. Min jaf kemm iddaħħaqhom fuq ix-xogħol, insomma naħseb ikollok toqgħod attent għax hekk jgħidulek xi żball, jaf ikun żball ta' xi miljun. Insomma, għara kemm nżidu klijenti kieku. Ħalli mu naħsalik ikri. Min ġejjejni? Ħallihom ħamur jien. Ħallihom Charles, ħamur jien. Ħallihom. Kompli ma sieħbek. Esma Charles, importa kellek ftit? Kellimni. Jaw, jiena lejla għamilt xi ħaġa biex indejqek għajt. Le? Ma bil-forsa nimmaġina jien. Għax jiet nħossok li ma tantx tuħu pjaċir li forsi ħanaqbad noħroġ ma' kuġinuk. Biex ngħidlek il-verità, le għalli nix nuħu pjaċir. Sorry, tista' terġa' tirrepeti l-aħħar biċċa, please. Int ħajkollok problema jekk jien nibda noħroġ ma' Edward? Le, laqqas xejn, anzi, welcome to the family. Ġew kollu sef. No problem, Gavin, no problem. Ma jimportax taħodlok daqsxejn il-Mark. Le, tista' teħdu kollu. Dak Mark jidher tifel sew taħseb li jabbija l-Karen. Ej, bibi, sta jabbija. U ejja. Smejl, laħbuk, nejle. Tab laħsib jirnexxi, għal-gost il-lejla. Jiena nsejt meta l-aħħar li tħaq daqshekk. Dawk żgur għadhom jitqu biċ-ċajta tiegħek. Tgħid indoqqu daqsxejn soft music. Idea tajba. Kemm ħelwa dik Karen hux. Ħafna. Isma' kont naħseb
possibbli nqattaw daqsxejn ħin weħedna l-lejla? Xi ħaġa nirranġaw żgur, ħalli fidejja. Permetti. Għalli li xtieq jaqatta ftit ħin waħdu miegħek. Hija veru? Verissimu. Melissa żommu bil-paroli u jien immur nirranġaw ftit. Għalli fidejja. Senħallikom jien. Bonsoir. Edward, tista' tiġi ftit fil-ċina? Permetti li daqsxejn. Xi trid? Ma tafx mhix edukazzjoni nħallu l-Mark fil-living room? Iva naf, imma isma' rrid niskuża ruħi fuq l-ewwel. Kont żbaljat fuq Mark. Kieku jkolli nażel raġel għal Kevin, lil Mark nażel. Tajjeb. Imma qabel norqos xtaqt ngħidlek xi ħaġa. Xtaq ħafna ngħidlek George, imma lejna l-munita u x-xorti daħqet lili. Ejdli. Għax l-għor bet nitkellem ftit ma' Mark u beda jgħidli li għandu grazzja ħafna ma' xi ħadd. Imma mhux ma' Kevin. Mela mami. Miegħek. Miegħi. Miegħek. Impossibbli Mark mhux Kevin. Ma rridx il-merita. Hemm dik l-impressjoni għandu. X'ġielu jaħseb li għandi interess fih. Ma għamilt. Saqsejt jekk hux single u sirritu għall-ikel. My God, x'għamilt? Issa sa nagħmel? Mhux tagħmel, bagħad il-konsegwenzi. Jien ser norqod. Ippruvaw tantx tagħmlu storbju billej għax għadha fil-ordu nqum kmieni. Allura. Taf li lejla ksirt regola għaliku? Is-soto qatt ma norħox ma ġad mis-xogħol. Jien kont se niksir aktar minn regola. Isma' Mark, naħseb li għamilt żball l-oħxon. Jien minix gay. X'ġifier m'intix gay? Jien sit intek il-lejla l-ikel għax rajtek li tkun perfetta għal Karen. Ġifieri ma kontx taf li jien gay? Lanqas biss għaddit li minn moħħi. Isma', daw xi kamma jiena qatt ma għaddit li minn moħħi li jint m'intix gay. Jinnejt li m'għandekx kuxjenza, twilid bija nieqsa. Kif torqod bil-lejl meta taf li hemm mara b'kissirta? Or something. Għadbiċċiet. Għax kienet magħmula ta' ċaqqu. Xali żuba. Li ximma tnajt xali. Mhux ċens. Għaliex, ikofu l-arinġa forsi najtu ċens. Għaddi, Marin. Idħol, Karen, idħol. Din Karen il-ħabiba kbira tiegħi. ċet jiġri Edward? Għax Mark saq jiltaqa' ma' Karen. Iva. U xi sema dik? Jennifer Lopez. Mora ġustita. Għallu kam jafi daħħa, nista' nagħmel sigħat niżma aktar Ara, ħamur naħsel il-kikri. Ħalli Min ġej jgħini. Ħalli mur naħsel il-kikri. Min ġej jgħini? Fil-fatt fajtom fil-washing machine, għax kira. Xit, taf
Tafx li miex edukazzjoni? Naf li miex. Tafx li miex edukazzjoni li ħallu l-Mark fil-living room? Fil. Jimmi nix kemm. Mux il-linjaw. Palma xaħat nasal il-min kien jgħalmu. Abatu tela, minn ma kellu diċenza jgħidila grazzi jew tal-anqas, saħħa. Terġax tibda ħallini. Inti miss. Nsejko Palma xaħat nasal il-min kien jgħalmu. Abatu tela, minn ma kellu diċenza jgħidila grazzi jew tal-anqas, saħħa. Terġax tibda ħallini. Possibli qatt ma ġitek il-kurzita le? Sam billi ġit il-terġax tibda ta' ħallini. Imma possibli ma dejqekx. Ma tħossix dejqek il-ħaġa, possibli. Ma taxxaq taħwad il-bidja. Dejqek il-ħaġa, possibli. Mela ħat weġġa. Isma, għax ma tipplikax għal... Xinu, interpretu. Ħat weġġa mela. Isma, għax ma tipplikax għat mur introduzz. Interpretu għax ngħidha. Isma, għax ma tapplikax biex mur interpretu mal-Unjoni Ewropea. Għalet, id-dent isma, għad. Għadlik id-dentist! Xinu? Allura? Ara ma pibdix. Ħanibda jem mill-ewwel trid. Tajjeb ngħidha. Ara ma pib. Mhux qed jaħdmu x'ftejn. Ara ma tibdix, ħana jgħid naqra mela biex noħroġ bis-saħħa. Sam billi qed tagħmelek se taddilek id-darsa. Taddila jkolli. Le, kollha taddili. Sam billi qed tagħmelek taħseb li se taddilek id-darsa. Taddila jkolli. Il-lallu. Taddili kollha. Taddila jkolli. Taddili. Ma nafx kemm sejra xi nasal ħawa, ta' tħasseb mhux ħażin.